Natikom merħba għal din is-serata kommemorattiva tal-lejla. Intqajna hawnhekk b'żewġ għanijiet. L-ewwel għan huwa biex feluq l-4 snin mill-mowt ta' Oliver Friġġieri nikkommemoraw il-memorja tiegħu. U għandna wkoll imbagħad il-launch ta' din l-edizzjoni ta' il-Malti li għandha tema partikolari. Jiena jidhirli li aktar milli nikkommemoraw il-memorja, għandna niċċelebraw il-ħajja ta' Oliver. Oliver huwa koloss tal-letteratura Maltija. Letteratura li għalkemm marbuta mal-ilsien Malti, il-sien beru mill-qedem, iżda riżultat ta' ċirkostanzi storiċi ta' pajjiżna, il-letteratura tal-ilsien Malti hija letteratura pjuttost żagħżugħa. Fil-waqt li nsellem id-diversi personaġġi li partikolarment tul dawn l-aħħar 70 sena poġġew ilsienna fuq sisin sodi u ftit b'ħidmithom żviluppawh, għamluh tanġibbli, wessawh u għanewh, minn fosthom Oliver Friġġieri jispikka u qiegħed fil-quċċata. Friġġieri mhux biss tagħna apprezzament ta' figuri letterarji ta' dawk li ġew qablu, iżda fil-kitbiet tiegħu, permezz tal-personalità tiegħu, b'intellett mentali u emottiv profond, bir-riflessjonijiet tiegħu ikkonkretizza b'ħidmietu l-aspetti dawra tont ta' dak li lilna jagħmilna Maltin. Mhux biss għaliex l-aspett uman tiegħu jeżamina post il-bniedem fl-univers, imma x'joħroġ apprezzament tad-diversi kwalitajiet tal-bniedem, is-sewwa li hemm fil-bniedem u d-dimensjoni soċjali tal-bniedem, il-mutur tal-emozzjonijiet tiegħu. Għalkemm karatterizzati dawn minn dawk il-kwalitajiet fin-natura umana li huma anqas tajbin, dawn ukoll għandhom posthom f'kitbietu għaliex l-istampa aħħarija hija waħda ta' fiduċja f'rebħa tal-kwalitajiet tas-sewwa li għandha l-umanità. Dan joħroġ biċ-ċar mill-fiduċja li huwa kellu fil-ġenerazzjoni żagħżugħa. U biex jien nagħti eżempju ta' dan, ħanislet silta minn diskors li ġie fidejja dal-jumejn ta' li Oliver Friġġieri jagħmel fil-jum tal-gradwazzjoni ta' 22 ta' Novembru 1991 fejn kellem direttament lill-gradwanti u ħeġġiġhom hekk. Nikwota. Nixtieq nitlobkom ma titħlux fl-għadira ta' ilma qiegħed ta' din is-soċjetà. Jeħtieġ li tkunu intom li tċaqilqu l-ħsieb rieqed tqanqlu biex iħossu. Tiġbdu tmun f'idejkom u tresquna lejn jum ġdid. U aktar l-isfer fl-istess diskors għalilhom, nerġa' nikkwota. Timxu ma' ħadd li f'waħedkom mal-Alla tagħkom. Tistennew it-tifħil ta' ħadd li f'tal-leħen ta' ġewwa fikom. Appell ta' dejjem li jotta l-kull żmien u li minn diversi kitbiet tiegħu twaħħad mal-imħabba li hu għandu u kellu lejn ardna. Imħabba il-bogħod minn kliem fiergħ, imsejsa fuq ix-xewqa tiegħu li s-soċjetà Maltija tkun imsaffija minn dak kollu li jdeller u jċajpara. Tispikka wkoll f'kitbietu l-ispiritwalità tal-ħsieb u fil-waqt li juri il-wasat tan-natura umana. Jikkonfronta din in-natura umani ma' esseri ogħla minna. Jagħtina stampa ta' post il-bniedem, mhux biss
fin-natura dinjija, iżda wkoll fl-univers meta jersaq u jmiss il-kunċett ta' Alla bħala ħallieq u ta' Alla perfezzjoni. U għalhekk importantissimu t-tnedija u l-ħarġa speċjali ta' il-Malti li ser titnieda l-lejla bit-tema ħajja, konflitt, fidi, nazzjon, l-uċuħ tal-mixja tal-fidi ta' Oliver Friġġieli, li ma' ġabra ta' studji ser tkompli tarrikkixxi l-istudji letterarji li sarrum saru dwar il-kitbiet ta' dan l-awtur filosfu bin Malta tagħna li min jarsaq rejħ u jixtar kitbietu u ħsibrietu żgur li jsir Malti u Maltija aktar mirqum b'dawk il-kwalitajiet li jagħmluna dak li aħna bħala ġens. Jien nixtieq nagħlaq din id-daħla qasira billi nuri l-apprezzament tiegħi lill-Akkademja tal-Malti għal kontribut assidwu tagħha biex l-Irsin Malti dejjem isaħħaħ l-eruq tiegħu bħala l-Irsin nazzjonali tagħna u persważa li l-Akkademja tal-Malti tibqa' għaddejja b'din il-ħidma. Nirringrazzjakom minn qalbi. Marsus fil-pols ta' idejk l-qalbek jek tkellima jispunta dmuħ f'għajnejk mill-kwikeb jek tkembixhom tasallek mistoqsija mill-petali ta' ħajtek titrabba poezija. Kelma jek jizzarrat ta' skit xejn ma jintem mil-kelma jek tizvina inixxi baħar dem mil-kwikeb jek timbixhom tasallek mistoqsija mil-petali ta' ħajtek titrabba poezija. Jekk tifhem xi jgħidu l-kwiekeb lill-qamar tul il-lejla, jekk taraf minn fejn telaq isħab fejn sejjer fejn, jekk tirfes kull modija u tterraq kull imkien,
jekk tkellem lil kull ħlejqa li tikber fil-ħolqien. Jekk todos fl-ibħra kollha u tmisqiħ l-oċean, jekk titla kull muntanja u titfi kull vulkan. Jekk tifhem lil kull siġra u tkellem lil kull fjur, jekk torqod ma' kull dudu u tqum ma' kull asfur. Jekk tot in-numri kollha u taf kull alfabet, jekk tħodd kull teorema u żarma kull kunċett. Jekk toxab kull bissima u tokrob kull uġieħ, jekk toftoq il-klim kollu u ssib is-sens li fih. Jekk taf kif kien il-bidu u kif se jkun it-tmiem, jekk taf kull fuq kull isfel, kull wara, kull quddiem. Jekk taf għaliex kull għabex iżelleġ kull żernieq, jekk taf kemm hija twila, kemm twila t-triq. Jekk taf għaliex l-iżbalji u taf x'inhu perfett, jekk taf għax serb jitkaxkar u għax itir farfett. Jekk ittawwalt iż-żejjed fuq xifer il-ġibjun tal-qalb biex issa ttella bis-satal xemm mitfun. Jekk kilma l-temp sikkittu u lill-irjieħ raqqat, jekk l-ilmijiet nixxifthom u l-nirien qabbat. Jekk fimt kull mistoqsija u jekk kull ħalfa ħlift u jekk kull rebħa rbaħta u jekk kull telfa tlift. Il-petali tal-warda waqgħulek minn idejk. Dan l-univers itektek inqasam hemm f'riġlejk. Il-ħajja mistoqsija miġbura felf għaliex u ssillek poeżija jekk int ma tweġibix. Tħallux il-wart jintrifes fit-toroq mas-saqajn, jiċċarrat u jintrema f'xi rokna qalbittajn. Tħallux id-dawl jintefa' u tmut ma' kullum kien id-dija ta' filgħodu, il-ħeġġa tal-elwin. Tħallux lil tima jibku il-mewt tal-ommijiet, sakemm jitalmu jifmu li fost kemm hawn saħħtiet. Ħajjithom l-akbar waħda. Is-saħħta tat-tallab li ma jistax jistenna iżjed minn dak li sab. Tħallux il-wart jintrifes, id-dawl jintefa', iż-żgħar il-tima jibku u lili nitbekka dak li sar. Ser nifresh il-lejl fuqek. Ma nafx xi trid il-lejla, dil-kelma ddur id-dur u tqila ċomp ġo sidri. Minejn ġiet u fejn se tmur? Tinqala minn ġembejja timbaram ma' xoftejn, tiżżerżaq fuq il-sieni u tmut malajr fix-xejn. Inqala minn ġofija ja xewka tal-uġieħ u l-ħadd ma ngħid il-lejla das-sigrit tagħna xfih. Int tqila wisq biex nerfek, jekk noftqok tnixxi d-demm, tittappan jekk immissek, jekk inżarmak tintemm. Se nostrok fqih ta' qabar u se nsaqqik id-dmuħ, se nifresh il-lejl fuqek biex tifhem biss ir-ruħ. Eccellenza, President ta' Malta, membri tal-Akkademja tal-Malti, tad-Dipartiment tal-Malti, raba tal-Professur Oliver Friġġieri, misniedna distinti, sinjuri. Nixtieq nibda dawn il-kelmtejn tal-lejla poeżija bikrija tal-poeta li qegħdin infakru u niċċelebraw il-lejla. Ħassejtni kemm il-darba qiegħed nereq bil-lejl fin-nofs ta' baħar. Rajtni mdendel ma' ħajta li ma ridet b'xejn tinqata biex ngħib fl-irdum. Stħajjilt il-karti kollha li mlejt bil-kitba tiegħi qed jinħarqu
f'ħuġġiġa nar li ħadd ma seta' jitfi. Sibt ruħi fuq il-forka qed nistenna bajnejja mottijin it-tmiem bl-aħtija. U din ħabib mhix ħrafa, din xortija. Fajnejja bħala wieħed li minix espert fl-istudju tal-letteratura Maltija, dawn il-ftit versi jiġbru fihom l-esperjenza jew ix-xorti tal-poeta u minnu kemm matul ħajtu kif ukoll wara mewtu. Illejla dan il-poeta huwa wieħed mill-pilastri kontemporanji tal-istudju u tal-iżvilupp tal-sinna. Il-President referi għalih bħala koloss u naħseb hija kelma tajba ħafna. Il-ġabra tal-istudji li qegħdin jiġu mnedija llejla fil-ħarġa speċjali tar-rivista li tagħti ġieħ lil-lingwa Maltija mhux biss iżommu ħajja t-tifkira tiegħu bħal dik il-ħajta li magħha kien imdendel u l-maridet tinqata' b'xejn, imma fl-istess ħin dawn jagħtu wkoll forma ta' ġudizzju fuq aspett minn xogħlu waqt li hu ma jista' jżid xejn ma' dak li qal u ma' dak li għamel, bħal dak li kkundannat fuq il-forka jistenna tmiem bil-għama tjattilu għajnejh. Is-seminar li fih kienu ġew ippreżentati dawn is-7 studji sentejn u nofs ilu kellu bħala tema l-ispiritwalità fil-ħajja u l-kidba ta' Oliver Friġġieri. U għalhekk bla dubju li kull wieħed minnhom b'mod jew bieħor imiss mat-tema tal-mixja interjuri ta' dan il-poeta lejn dak li huwa akbar mill-bniedem. Silta mid-daħla editorjali ta' dan il-volum, miktuba mill-kollega Dr. Glenn Attart, tatina ħiel ta' temi differenti li jinġabru f'dawn is-7 studji. Nikwota. 7 kelliema esploraw aspetti differenti tal-ispiritwalità ta' Friġġieri, kollha kemm huma bit-tir li joħorġu d-dimensjoni fundamentali tal-ħarsa kontemplattiva ta' Friġġieri fuq il-madwar. Mill-ħarsa lejn il-fraġilità tiegħu innifsu u d-dissens lejn is-soċjetà Maltija hija tinbidel radikalment ma' żmien, għal ħarsa lejn it-tiġrib li jġibu l-istituzzjonijiet soċjali, għal ħarsa lejn l-integrità tal-ħolqien u l-kundizzjoni ħlejqija, għal ħarsa lejn il-logħba qawwija bejn il-fidi u l-politika, Kristu u l-Knisja, għal ħarsa lejn ir-reliġjon bħala sis u għajn ta' għaqda ta' ġens, għal ħarsa lejn it-taqbida bejn il-moħħ u l-qalb fil-materja tal-fidi u tbatija fejjieda tas-salib, għal ħarsa fl-aħħar nett lejn il-kategoriji eżistenzjali tal-imħabba, il-mewt u Alla. Fl-analiżi f'ira tiegħi dawn jistgħu jinqasmu f'4 oqsma: il-ħajja, il-konflitt, il-fidi u n-nazzjon. Kull waħda minn dawn kif jidher sewwa fl-istudji li għandna miġbura f'idejna llum ħażet modija fil-ħajja ta' Friġġieri li waslitu għal għarfien ġdid fit-tfittxija profonda tiegħu. Ikun żball jekk kull wieħed minn dawn l-istudji jiġi magħluq ġoniċċa waħda għaliex fir-realtà kollha jolqtu aktar minn qasam wieħed. Li se nipprova nagħmel fil-ftit ħin li fadalli huwa li nagħti xi ħsibijiet ta' kif kull studju jaqqad flimkien dawn it-temi. It-tema tal-ħajja fil-mixja spiritwali ta' Oliver Friġġieri tidher b'mod partikulari imma mhux biss fl-istudji ta' Beverly Aġus, Robert Farrugia u Adrian Grima. Nemmen li l-istudju ta' Aġus ipoġġi il-pedament tal dak kollu li jiġi wara u mhux ta' bxejn għalhekk li tpoġġa l-ewwel wieħed f'din il-ġabra. It-tema tal-ħolqien u l-ekoloġija jimmarkaw il-bidu ta' kull mixja spiritwali. Il-bniedem ma jistax jibda miexi lejn xi ħaġa li tiġbdu u li xxenqu jekk l-ewwel u qabel kollox ma jarafx il-qagħda tiegħu bħala ħlejqa fil-ħolqien. Wara dan l-ewwel pass, meta jaraf, iħobb, jirrispetta u jħares il-kuntest naturali li fih jgħix, jista' l-bniedem ikompli jikber. Il-mument li l-bniedem jinsa eruqu tikber fih il-hubris u l-mixja spiritwali tiegħu lejn dak li huwa l-ieħor tieqaf u jispiċċa jdur fi ċrikiem jew innifsu. Għalhekk l-għodda meħtieġa fil-ħajja biex il-mixja tibqa' sejra fid-direzzjoni tajba hija l-umiltà. U hawn jidħol il-valur tal-istudju ta' Farrugia. Meta l-bniedem bħal poeta jibqa' f'postu, jibqa' umli, u jħares il-fuq lejn dak li huwa akbar minnu, jasal biex verament jikber u jiddakkar u jimtela minn dak li jħares lejh. U għalhekk bħalma jgħid sewwa Farrugia, l-umiltà tiegħu taqgħet il-poeta mal-filosfu, il-qalb mal-moħħ
u l-fidi mar-raġuni. L-għażla ta' Friġġieri li jagħti l-prijorità lill-poeta, lill-qalb u lill-fidi hija xhieda ta' kemm tassew kien kbir, għax din l-għażla turi li dejjem għaraf li għandu aktar fejn jimraħ u fejn jikber. Din iżda mhijiex dejjem esperjenza serena u qatt ma hija esperjenza faċli bħalma jurina fl-istudju tiegħu Grima. Fl-esperjenza tal-ħajja fejn il-bniedem suppost huwa l-protagonist, spiss jiġi mċekken għal spettatur jew vittma fejn m'għandux kontroll lanqas fuq id-direzzjoni ta' ħajtu, li spiss hija bħal ferrovija li tibqa' sejra mmexxija mill-momentum tagħha stess. Il-poeta madankollu għandu l-għodda biex l-arti tiegħu permezz tagħha jibdel dak kollu li huwa inkoerenti, storbjuż u ta' dwejjaq f'xi ħaġa sabiħa, f'xi ħaġa artistika, u għalhekk ikompli jikber u l-mixja tiegħu tista' tkompli. Il-konflitt ma jistax jonqos mill-ħsieb ta' kull min juża ir-raġuni li bija huwa mżejjen bħala bniedem. Iż-żewġ studji li fihom dan jispikka fl-opinjoni tiegħi huma dawk ta' David Aloisio u ta' Romario Xiberras. Aloisio fost temi oħrajn jitkellem dwar l-antiklerikaliżmu ta' karattru ħassieb li kien jemmen li l-Kristjaneżmu jista' joffri forma ta' tmexxija li tista' tkun taġi tal-poplu Malti. Madankollu fl-istess ħin, l-istituzzjoni li għandha dmir u s-sejħa li xxettel din is-sistema reliġjuża fis-soċjetà Maltija, il-Knisja, tibqa' dejjem tkun kawża ta' konflitt interjuri fih, għaliex minħabba l-partiġjaniżmu tagħha dbedet mill-messaġġ oriġinali ta' dak li waqqafha. Xiberras mill-banda l-oħra jistudja d-dinamika konfliġġenti li tidher f'rumanz ta' Friġġieri bejn ir-realtà ideali imsawra fuq normi aċċettabbli u oħrajn li għandhom jitwarbu u realtà aktar reali tal-passjonijiet tal-bniedem fejn dak li jħoss mhux dejjem jaqbel ma' dak li tiddetta n-norma. Il-mixja tal-arfin tal-persuna ta' dak li hi u ta' dak li tħoss hija parti fundamentali fil-vjaġġ spiritwali. U dan jista' jitkompla biss meta r-realtà reali li semmejt ftit ilu tiġi milquha bħala forma oħra ta' norma li tiftaħ orizzonti li sa ftit ilu kienu mjasra u msikta. Forsi l-aktar tema li faċli norbtu mal-ispiritwalità hija dik tal-fidi, u l-fidi tidher fil-maġġor parti tal-kitbiet li ġew trattati f'dawn l-istudji. L-istudju ta' Charlo Camilleri idur mal-mistoqsija ta' kemm it-tradizzjoni bit-T kbira raffigurata fit-torri għal kemm mibnija fuq pedament sod għandha tibqa' dejjem wieqfa u dwar jekk dak li jgħod huwiex it-tradizzjoni nfisha jew il-pedament li fuqu hija msawra. Fil-ħsieb ta' Friġġieri, il-bniedem ta' fidi huwa dak li kapaċi imur aktar lil hemm minn dak li inbena waqt li jibqa' jibni fuq il-pedamenti sodi li jibqgħu dejjem hemm ġewwa l-art li jebda terremot ma jista' jwaqqa'. Fl-istudju tiegħi, il-fidi kif jifhimha Friġġieri toħroġ bħala vjaġġ ta' akkumpanjament ma' Kristu fid-dbatija tiegħu, stedina lil min jemmen biex jimtet ma' Kristu fuq is-salib, iħares lejn wiċċu u jomot il-paradoss li jġib miegħu fih u li jsib ir-risposti fis-silenzju. Fl-aħħar nett it-tema tan-nazzjon nistgħu ngħidu li toħloq pont bejn l-istudji kollha. Għalkemm il-poeżiji u l-kitbiet ta' Friġġieri mhux dejjem iseħħu f'post definit, il-kuntest, il-ħsieb u l-karattri huma dejjem Maltin u jirriflettu il-kultura u s-soċjetà Maltija fis-sabiħ, l-ikraħ u l-paradossi tagħha. Tassew jekk inneħħu il-kuntest Malti mill-kitba ta' Friġġieri, inkunu qegħdin inneħħula ruħha, nkunu qegħdin inneħħula l-ispirtu tagħha. Għaldaqstant nistgħu nagħlqu dawn il-ħsibijiet billi nsostnu li l-ispiritwalità fil-kitba ta' Oliver Friġġieri hija vjaġġ interjuri lejn dak li huwa il-hemm il-bniedem, però vjaġġ magħmul minn individwi li jiffurmaw poplu, il-poplu Malti, fejn l-identità u l-esperjenza Maltija huma l-modijiet li jwasslu lil Malti għad-destinazzjoni. Grazzi. Il-bniedem jitkellem biex jikkomunika, ġifieri
Hemm espressjoni x'nixtieq ngħidlek jien, jekk jorbok ġibli kikra kafe, pereżempju, dik espressjoni. U komunikazzjoni, li tifhimni x'għandlek biex iġibli. Il-poeta huwa bniedem li jagħmel dan kollu wkoll, però b'modi differenti. Lingwa vera propja tal-poeta, mhix il-Malti jew l-Ingliż u t-Taljan komplement. Però hija il-metafora. Li ħaġa titqabel moħra. Però ngħidlek jiena x'karriera se taqbad, ngħidlek xi triq se taqbad, jekk trid tisser karriera. Lingwaġġ tal-poeta, lingwaġġ letterali jiftihem kif inhu, plas sinifikat moħbi jiftihem minnu jien. Per eżempju, mexxej ta' partit jisseħ l-eroj tagħna, jew l-iljun tagħna, jew il-kmandant tagħna. Jew nkella id-dawl ara Alla huwa d-dawl, mela d-dawl u Alla jitisu bħala xulxin. Jekk tidda fid-dawl ta' Alla, jekk tidda fid-dawl ta' Alla, tidda fil-Alla ġifieri, il-livell letterali, il-livell metaforiku jitħakkam xulxin. Issa Alla jikteb il-bniedem il-poezija. Il-poezija naħseb li jiktibha momenti speċjali meta huwa imnebbaħ għax hemm bżonn xi ħaġa tagħmel minn ġewwa u jintensifika bil-modi tiegħu. Kull poezija hija espressjoni ta' moment speċjali. Kulħadd anke min mhux poeta ta' kapaċità. Ma importax kważi li jesprimu b'mod poetiku, biser jesprimu b'mod sublimi, speċjali, intens. U dan isir sikwit bil-rima, bil-kelma taqbel moħra, bil-ritmu, bil-kun hemm ċerta beat, għalmen fil-mixi, fil-sfin, fil-taħdid, meta non-il-vuċi, baxx il-vuċi, meta naġru, meta nitkellmu bil-mod. Hemm mod differenti, però l-poezija mhix dak. Dak huma mezzi, dak huma l-libsa tagħha, ruħ tagħha bil-propju il-kontenut kif għedna metaforiku. Allura meta Kristu jgħid jiena raj tajjeb u Kristu ma kienx raj, ma n-naċ tiegħi u Kristu ma kienux naċ, ma kien qed juża l-metafora. Kristu bil-fema tiegħi ġib sarraf għax kien poeta. Da jiena sultan, operatu għallu inti sultan, jekk inti sultan tikser il-Kostituzzjoni, ħaqek il-mewt. Però operatu ma kundannax li Kristu, però ħadu biċċajt. Dana qed jitkellem bħala sultan, dana moħħu nies. Ma fetwa il-lut, il-fora li kien hemm għalet sarbu għax qed nemmnu li verament huwa sultan li ħadda kontra sultan tagħna. Kull siġra trid titkellem, kull werqa trid ittir, u jien li tħalt f'dil ħolma għasfur nixtieq insir. Hawn tiġi r-ruħ biex tifhem, hawn tiġi r-ruħ tistrieħ, hawn tiġi l-għajn biex tara, hawn biss x'inhu sabiħ. Ħarruba xieħa qalt li kif kibret u trabbiet, u ftaħret kif minn fuqa ġrew ħinja żminijiet. Hawn kont u hawn se nibqa' bħal bieraħ u bħal lum, bħal għada u bħal pitada, hawn norqod hawn inqum. Inħaddar bla manejja, ix-xitwa ma tkidnix, is-sajf lanqas jaħqarni, arawni u tmissunix. La titbelħu xulidi, din l-art irdwix, għad fitxu disbuħija u għal xej ma sibuix. Għad tindunaw xintilmħu barrani ċassa d-dej, jifittex li l-pajiskom meqrutu jkun għal xej. Din art missirietkom mixtakom tmissuwix, u lietkom għad jistaqsu
għalix, għalix, għalix. Kull ġebla tennit kelma l-lum ta' fablament u qalt li biex inwassar lil-kotra dal-lament. Dil-bikja smajġo qalbi kif tħalt il-ġewanet un tlift fil-ħdura sikta tal-ġenna tal-busket. Taqbila għal-paljaċċu. Il-bes pulit undilek biż-żeba kull kulur, stenna l-orkestra d-doqlok u inti tibda d-dur. Tinqaleb rasek l-isfel, tizzeglek u tirtot, sakemm tejja u tistordi u taqaf l-ard bil-mod. La tnaħħijiex il-maskla biex kollox jibqa' dej u inti tibqa' tikpi bla ħadd ma jgħidlek xejn. Paljaċċu tini daħka mid-daħ ta' fuq ħaddejk, paljaċċu tini dema mid-dmuħ li hemm f'għajnejk. Paljaċċu tista' tolfoq jekk ma jintebaħ ħadd, paljaċċu trid iddaħħaq mingħajr ma tieqaf qatt. Paljaċċu kompli dawwar il-globu bejn idejk u meta tiġba waqqaw u farrak taħt riġlejk. Imbagħad idħaq id-daħqa ta' qalb mimlija mrar għaliex min jidħaq l-aħħar u biss jidħaq l-aħjar. Dil-qalb li tek dejjem matul in-nar u l-lejl, tixxenna u titnieħed, tixtieq u trid għal xejn. Fejn inti jibni li ħlomt fl-lili żbieħ, dan l-univers jwersa mingħajrek xejn ma fih. Fittixtek kull filgħodu ma dalam minnu fih, fittixtek fil-għaxija ma lejl li finni fih. Għal xejn kull jum jittawwal il-qamar tul il-lejl, jekk iġġerrejt u għadni niġġerra ma nafx fejn, dil-kelma li tinstema' u jien ma narafix, id-dam-dam ġew idnejja u jien ma nifhimix, ma ġeddidniex rebbija, fis-sajf ma nafx nistrih, m'hemmx tarma fil-ħarifa, fix-xitwa jġorni r-riħ. Ix-xemx tal-għodwa tiegħi il-ħmura ta' ħaddejk, il-qamar tal-lejl tiegħi u n-nar taħbu bajnejk, il-warta tal-ġnien tiegħi u dak il-wiċċ sabiħ, il-klim magħluq ġo f'ommok u l-klim li kanta r-riħ. Sejjaħtlek biex tweġibni b'kull isem li naf jien, għajjat sakemm smajt leħni dam-dam kull imkien, staqsejt għalik il-kotra ma wiġibni ħadd, fittixtek fil-bliet kollha u maltqajt miegħek
u baqa skit madwari. Sellimtlek biex inħobbok, iżdint ma ħabbejtnix. Kellimtek bl-ilsin tiegħi u inti ma fimtnix. Għannejtlek l-isbaħ noti mill-isbaħ eleġija u rejtek il-kalvarju l-imbena ġewwa fija. Mill-ġebel tqil tasaltna li ġarfet mal-libdiet u bidlet isbuħija fi krua tal-imwiet. Sejjaħtlek biex tweġibni b'kull isem li naf jien, għajat sakemm smajt leħni, idamdam kullimkien. U baqa skit madwari, u inti ma ġejt qatt, għalkemm jiena għadni nħobbok kif ma ħabbejt lil ħadd. Il-kelma tagħna, kelma fuq il-sienna li kif tingħati id-dub, hemm xrara li kif tikbes u tinfirex fil-qlub. Mulej, intet tal-kelma, int kont li n-nar qabbat u ridt li rbit li torbot warajk ma jħollu ħadd. Mhux int li kont laqajtna biex ngħixu tnej flimkien? Mhux int li għaddi l-kelma, mhux int li xel dan nirin. Id fit, kif trid, se nimxu ferħana li sibnik. Id fit, se nżommu dejjem dil-kelma li tajnik. Int li tmexxi kollox bil-qis u sit ħanin. Mulej għassinna darna illum u tul is-snin. U mana kull filgħodu. U maħna striħ bil-lejl, u maħna kulu wixrob din l-ikla ta' bejtnejn. Hemm kamra lik ġo darna, u f'darna inti s-sit, hu dal-miftuħ, hu dal-muftiħ biex tidħol u toħroġ meta trid. Jekk toħroġ, erġa' lura, għax qabel ma norqdux, u nistennewk. U bibna minajrek ma nsakkurux. U meta torqot norqdu, u nqumu meta tqumu, illum għada bitada kuljum, kuljum, kuljum. Lele tiqbax tistenna aktar il-lejla. Sar ħafna ħin u huk sara mhux ġej. Jisitħol orqod wara dik it-tieqa. Il-kwi keffeġ u risa ġmielu l-lejl. Xi nies mixin il-innu qed jitbedu. U jider aeroplan fil-bota dej. Fil-port diħel vapur waqfu l-karozzi. Imma unmuri saħħat u huk mux ġej. Imma unmuri saħħat u huk mux ġej. Jaf papa għabdux il-ġuħ fit-triqtu, min jaf ejjix u waqaf biex jistrir, min jaf tillif xi tren u qed jistenna, min jaf sħafxa xita u ħafna rir, jew tilef l-indirizz u f'din is-sija ma jista' jsaqsi l-ħadd fit-triq ma' xruq, jew ħabbat il-bibien u ħadd ma feta, tibżax papa tibżax. Imxi nfittxu, tibżax papa tibżax, imxi nfittxu.
Le binti sar il-ħin u trid tmur torqod. Missierek jaf tiqbax tistenna l-xejn. Iltaqa mal-bambin u ħadu miegħu. U issa telqu l-bot it-tnejn. Jekk qiegħed miegħu nistaqsih u nsibu għax il-bambin iħobbni u jgħid li fejn. Iviva binti għala dik it-tieqa għax daħal ġmielu l-lejl u hux mhux ġej. Għax daħal ġmielu l-lejl u hux mhux ġej. Għax daħal ġmielu l-lejl u hux mhux ġej. Il-ħajt ta' sejjieħ imtella ġebla mill-ħolma ta' ħaddiem miftuħa l-istaġuni mingħajr ma qatt jeqdim. Is-sur qasir ta' niesna li jgħixu mal-ħolqien u semgħu tul is-sekli idur l-alloġġ taż-żmien. Assis tal-art tal-bidwi li jrabbi bla jistrieħ. Ħabib bix-xemx u x-xita dan hu l-ħajt tas-sejjieħ. Imbnew reġgħu waqgħu palazzi kbar u sbieħ, iżdu hemm baqa' dejjem żagħżugħ li qatt ma xjieħ. U kiber ma' dil-gżira u ma naqasa qatt ħannieqa tal-istorja li ma jħassara ħadd. Welditu l-fantasija għamduh dl-onkli l-mijiet, fiżduh ir-riħ u sħana rabbewh iż-żminijiet. Il-ħajt tal-għaqa l-bikri, bit-silla tal-idejn, il-katedral tal-għalqa maħdum mill-qalb bix-xejn. Jitkellem bit-bissima, jħoss b'qalb tikwinar u jaħraq dinja sħiħa bimħabtu lejlu nar. Iweġġa bla ma jsawwad, jissawwad bla jiqlil. Il-ġid jislet mill-ħasen, fil-kruwa jara l-ġmiel. Għaxek ikun poeta, ek biss, ikun poeta. Il-Golgota twelidu, il-Golgota xortieħ, il-Golgota li tkissru, il-Golgota tqawwieħ, ek biss, ikun poeta. Ibaħħar fl-oċeani u jodos fih dmuħ, testmen bla flus iħalli il-klim teżor tar-ruħ. Iżomma xoftu l-kalċi bla ma jitilqu qatt, ilaqqat l-aħħar qatra bla ma jintefa' ħadd. Għaxek ikun poeta, ek biss, ikun poeta. Il-Golgota twelidu, il-Golgota xortieħ,
il-Golgota li tkisru, il-Golgota tqawwi, hek biss, hek biss, hek biss, ikun poeta. U jolfo bla jinstema, ibati taħt sigrit, bidmuħ jitlek il-ġriħ, biex xej jilmla xewqiet, f'deżert ta' solitudni, bil-pass ta' mkiss inkis, jiterraq sa ma jasal, friġlejn il-kurċivis, għaxek, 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 ikun poeta, ek biss, ek biss, ek biss, ikun poeta, il-Golgota twelidu, il-Golgota xorti, il-Golgota li tkisru, il-Golgota tqawwi, ek biss, ek biss, ek biss, ikun poeta. Ek biss, ek biss, ek biss, ikun poeta. Ek biss, ek biss, ek biss, ikun poeta. Anja ta' mħabba. Dil-qalb li t-tek dejjem, da-dem li jrid u jrid, di-xewqa li tgerrimni, kull waqt bil-ftit il-ftit. Għal-xejja li għal-warda tidbexxa u tirtot u tfur bl-ilwien u l-fwija, jekk jisa tibqa l-bot. Għal-xejn ix-xemx titħaqli mill-kontinent tenfuq, jekk isħanat ta' demma ma nista' qatt tinduq. Għal-xejn la safar jannu fil-beraħ tal-ħolqien, jekk kelma minn xofteha ma nista' nisma' mkien. L-eliqi tiegħi nixfu, m'hemmx ilma fil-widin, ma tfisser xejn il-kelma li tidwi fil-ħolqien. Bħal-warda ninxef kmieni, bħax-xemx nider mur, bħal-qamar nitla u ninżel, nintesa bħala sfur. Għal-xej ix-xemx u l-qamar, għal-xej dan il-ħolqien, għal-xej daw l-istaġuni, bla mħabba xejn u mkien. L-imħabba tella l-qamar, l-imħabba tmexxi x-xemx, imħabba, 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 madwar ħlifa m'hemmx. Il-qalb li tek-tek dejjem, it-tek-tek biex tħobb biss. Ismaħħa tik-tak, tik-tak, u missa kiss inkiss. Jinnaf li l-lum il-warda qed fuq u mbagħad tikrih. Jinnaf li l-lum il-bnazzi u għada iqum il-ksieħ. Ix-xemx dal-waqt inħeba u s-sema se jiswiet. Is-sajf ma jdumx ma jgħaddi u x-xitwa donna bdiet. Il-lum la safar ħinja, li fjannu ma jridux. Iżdada ta' għal-ħemda, għaxada ma jqumux. Il-lum il-qlub itektku, iżdada ma jtektkux. Jinnaf il-lum iżdada, jinnaf li ma nafux. Tibżax, il-jum qed jisbaħ, fadallu ħafna l-lejl, u dan staġun l-imħabba, is-sieqa tagħna t-tnejn. Dewwaqni l-bewsa tiegħek, sakkarni b'dan l-imbit, se nirfes ħafi f'qalbek, għax qalbi tħobbi strit.
Fuq dil-blata titbandal fil-ħemda, f'nofs ta' baħarijiet li fidin, fejn iltaqgħu is-sekli biex kitbu poesija li sbieħet ma' żmien. Fuq din l-art fejn il-beda min beda, isu l-biraħ mill-eqdem nedmin, kull bontraf fih id-dem u kull ġebla, kanta storja ta' nis qalbeni. Minni di xemx fuq rasna, xinu mal-kwikeb sbir, xinu da sajf ta' dejjem, xinu timbix ta' rir. Baddalna sam il-bidu fuq mirkeb mewġ ħanin, ġarrewna sekli magħhom u bqajna l-kol Maltin. U bħaż-żiffa ta' sajf ġrew minn fuqna, sekli xjuħ qishom rifnu qalil, u bqajna msamrin ma' dil-blata, għabda zonqol li qatt ma tmil. Malta tagħna nħobbu għaliex bdemna, fdejna l-art li rabbitna ma' snin, intwellitna fil-bidu is-saħna, ġedditnik u tajnik lil Maltin. Jien il-mara kburija tal-bira, jiena tfajla ħanina tal-lum, jien il-blata li rajt il-ħolm tiegħi, wara sekli fuq sekli mitmum. Aħna żgħażagħ ta' Malta ta' għada, aħna l-aħwa mhux ħamorru blu, aħna warda li fetħet titbissem, għax ma tafx li x'inhu. Il-fanal. Hemm fanal fil-kantuniera mingħajr ġmiel qadim bħad-djar u bħan-nies li jgħixu bħalu f'dik it-triq fejn jew fqar ma jafux bid-dawl li jitfa' dal-fanal fid-dlam tal-lejl għax in-nejon ġewwa darhom huwa jisbaħ. Iżda tnejn li jinġabru kull flaxija biex jitanqu fid-dawl tiegħu kemm jixtiequ li ħaddieħor iħallihom jisru miegħu. Hemm fanal fil-kantuniera li ma jaqla l-ħars ta' ħadd, iżda tnejn li nħabbu taħtu ma jriduh jintefa' qatt. Xi ġralek ma? Għaliex ma tridx il-lejla tilab miegħi u lanqas minn tħallini nersaq lejk? Xi ġralek ma? Għajnejk qegħdin jaħmaru u dmuħ qiegħed iqattar ma' ħaddejk. Mamma, għaliex il-lejla ma trid tkellimni xejn? U bqajt hemmhekk fit-tieqa, tistenna l-ħin għaddej. Is-soltu tgħid l-istorja li ma jkun jafa ħadd. U tant tkun storja twila li ma tispiċċa qatt. Mama, is-soltu mhux bħallum, is-soltu iżommni f'ħoġrok u bla ma tħallini nqum. Is-soltu kull ġurnata kif tajt stess ittir. Il-lejla m'hemmx li jidla u m'hemmx li l-ħin isir. Il-lejla ma xi ġralek, il-lejla ma nafekx. Qed nibża li se nfittxek u nibqa' ma nsibekx. Xi ġralek ma? Jien naħseb li hemm f'qalbek xi storja twila li ma tgħidilix. Bħal dawk li inti stess irrakkuntajtli kif rajtni nibki u għadli biex ma nibkix.
Fil-bar tal-kantuniera. Fil-bar tal-kantuniera tinbiħ fi fliexken żgħar ix-xarba li tixroba biex tibda tara aħjar. Irrid grokk nostalġija bit-toma tal-passat u miegħu qatra mħabba bix-xewqa tax-xewqat. U qtar ta' sentimenti kemm malinkonija, żewġ maref illużjoni u ħafna simpatija. Fil-bar tal-kantuniera is-sfin idewweb lemm, il-pjanu jitfil kelma, l-imbit jitbiddel f'demm. L-għajnej ma jarawx aktar, il-moħħ ma jifhem xejn, l-arloġġ jinħlilu l-ħabel u l-globu jibqa' għaddej. Jimbaram sa ma jaqa' fl-irdum ta' mkien u qatt, jitfarrag biċċa fl-abbiż ta' xejn u ħadd. Riċetta li ħoloqa il-moħħa x'kien f'sensieħ, riċetta li l-ġen tagħha kull erf jinġabar fih. Fil-bar tal-kantuniera il-cocktail tad-destin jinbiħ birħisa lina katafri ferħanin. Ixorbu sa ma tiskru bl-ispirtu tqil taż-żmien legilku l-grok tas-sekli. Il-lejla nħallas jien. Helwa l'omli tat nahisima Hares mulei kif deyem in haris Iten lil min yaki